Wara li ġiet sfiduċjata minħabba t-taħwit u l-piżijiet finanzjarji kbar li ħolqot sakemm kienet is-sindku tal-Gargur, il-Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista Helen Gawci bdiet tkun arroganti u ttellef fl-aħħar laqgħa li saret tal-Kunsill tal-istess lokalità. Dan meta ironikament kienu qed jiġu diskussi żewġ materji li l-istess Helen Gawci ħalliet bħala piż kbir fuq il-Kunsill. Fl-aħħar laqgħa uffiċjali u pubblika s-Sindku Laburista Marja Meli ppreżentat u qrat ittra legali uffiċjali li rċevew minant l-organizzatur tal-attività tal-boxing organizzata f'din il-lokalità fejn talab biex jitħallas dak pendenti, jiġifieri s-somma ta' 20,200 euro. Fil-ġimgħat li għaddew news vela kif qabel saret din l-attività l-organizzatur kellu diversi laqgħa fil-binja tal-Kunsill mal-eks Sindku kif ukoll diversi korrispondenzi uffiċjali mal-Kunsill fosthom stima li fuqha Helen Gawci qablet magħha. Dakinhar stqar li kien hemm diversi laqgħat ma' Gawci biex jitħallas dak dofuti, iżda din bdiet iġib l-iskużi dwar kif se taqta' d-dejn li għabbiet lil kunsill bih. Ftit tal-ġimgħat ilu meta intervistata fuq il-podcast ta' Ricky Caruana, Gawci kienet qalet li l-ispisa se ġorra waħedha. Issa meta fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill inqrat littra legali li jfisser li minn dakinhar xorta ma ħallsitx dak dofut bħal donnu ma daqqiliex għal widnejja u Gawci bdiet titterrompi il-laqgħa tal-Kunsill. Mela, u hekk jidher li l-organizzatur tal-boxing qed ifikkosu l-Kunsill lokali legalment biex ovvjament da jieħu flusu. Dak li għafantijuli. Qed nirresqu issa lejn il-Kunsill. Mistek għaddejtu, meta batu għilek mistek għaddejtu. Qed nirresqu lejn Għalli konna il-Kunsill. mill-affarijiet jienu nġibomlu kellum. U għamre biex nirriserva u nipproteġi Eżatt, kemm il-lokal u anka l-residenti. Għalek. U l-Kunsill innifsu. Sada jbatili. Fl-istess laqgħa ġiet diskussa s-sitwazzjoni tal-amministrar ħażin ta' siti storiċi fil-lokal, partikolarment it-torri tas-semiforu li kien qed jiġi okkupat minn persuna b'mod illegali bl-awtorizzazzjoni tal-istess Gawci. Hawnhekk inqara ftehim li sar ma' Gawci anke minn wara dar il-Kunsill biex il-persuna trott tiċwivet lura u joħroġ mit-torri, iżda sal-lum dan għadu ma seħħx. Iżda waqt li l-Kunsill iddiskuta x'azzjoni għandu jieħu, Helen Gawci bdiet tgħajjat u tinterrompi. Mux biex iġib iċwivet l-ura. Ma ippermetti li waħda. Dikinhar kien talbet ittra. Mux kontrat, mux karta bejnietna. Biex zgur. Ejja, wara darna. Kommedji. Incredibli vera sewet xejn. Sewet xejn. Tejt ma morċ nejx fih. L-isem ta' Ġesu ta' Marija. Sar minn wara dar. Biex ġibna biex ġibti ċwiebet. Illa-ħani. L-eks-Sindku Nazzjonalista birrawa fħalqa ippruvat tiddefendi l-iżbalji tagħha blajat u l-attakki lejn is-Sindku attwali Marja Meli, il-Viċi Sindku Indipendenti Francesca Tard u l-Kunsillier Laburista Christopher Fenek għax dawn kienu resqu l-mozzjoni ta' sfiduċja fit-tmexxija tagħha f'Mejju li għadda. Għamilna tant affarijiet minn wara dari, dawn qed naraw, daw biex ġibti ċwiebet, l-affarijiet l-oħra li għamilt minn wara dari, intu din u dak ma'kom, dak minn tomx taraw. Xed nellaga, il-verità, il-verità qed nellega. Qed namilhom. Qed namilhom. Tista' tieħu nota, Ġanet.